Il-Ministru tal-Internu Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija talab għal spjegazzjoni ċara u ordna li tinfetaħ investigazzjoni immedjata minħabba abbuż serju fil-ħabs ta' Kordin. Jirriżulta li numru ta' uffiċjali tal-ħabs mhux qegħdin ikunu fuq il-post tax-xogħol waqt il-ħin tax-xogħol. L-abbuż inkixef il-ħadd li għadda wara żjara għall-arrieda li għamel il-Ministru Mallija fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Fis-stqarrija l-Ministeru tal-Internu Sigurtà Nazzjonali qal illi l-ħadd il-Ministru mar il-ħabs fis-7:09 ta' filgħaxija. Meta staqsa l-min hemm xogħol instab illi 4 uffiċjali tal-ħabs li suppost spiċċaw xogħol fid-9 1:09 wara kienu diġà qegħdin id-dar. Meta l-Ministru staqsa jekk dan l-abbuż kienx wieħed li seħħ dakinhar biss, il-Ministru ġie infurmati li l-abbuż ilu għaddejja żmien twil. Huwa ġie infurmati li l-akbar abbuż iseħħ fost il-ġimgħa meta n-numru ta' gwardjani neqsin ġieli jammontaw għal madwar 7 jew 8. Intqal il-Ministru li dawn ġieli telqu d-dar fis-sija ta' wara nofsinhar minflok fid-9 ta' filgħaxija li jfisser 8 sigħat qabel jispiċċa x-xift tagħhom. Il-Ministru talab immedjatament lid-Direttur tal-ħabs għal spjegazzjoni ċara dwar x'kien qiegħed iseħħ, imma d-Direttur tal-ħabs Brian Zammit qal li ma kienx jaf dan l-abbuż. Il-ħabs ta' Kordin huwa post ta' sigurtà nazzjonali fejn każ ta' abbuż bħal dan jista' jirriżulta f'inċident aktar serju jekk l-uffiċjali li jiġu mħallsin minn flus il-poplu ma jkunux għax-xogħol, tenna il-Ministru Mallija.